Il-programm ta' residenza u viża li tnieda fl-aħħar jiem se jkompli jattira iżjed investiment barrani ta' kwalità lejn Malta. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat fuq One Radio fejn fisser kif huma l-kriterji tal-istess programm li se jassiguraw dan l-investiment. Programm ieħor ta' li permezz tiegħu ħanattiraw u rridu nattiraw aktar investiment barrani, programm ta' residenza li ħajattira investiment ta' kwalità. Qegħdin ngħidu li kull persuna li tinvesti mill-inqas €1 miljun f'xiri jew kiri ta' proprjetà, investiment u kontribuzzjoni tkun tista' tikkwalifika għal sitwazzjoni illi jkunu jistgħu jieħdu ir-residenza. Spjega kif il-programm tnieda wara konsultazzjoni mal-oppożizzjoni. Dan anke jekk ftit tal-mumenti wara membri tal-istess oppożizzjoni ħarġu kontra l-programm. Bil-mexxej Laburista jikkummenta kif jidher li fil-Partit Nazzjonalista hemm fazzjonijiet jiġbdu f'direzzjonijiet opposti u tirbaħ dejjem in-negattività. Hawn il-Prim Ministru tkellem dwar kif id-deċiżjonijiet li qed jieħu l-Gvern iwasslu għal titjib fil-qagħda ekonomika tal-pajjiż. Fl-aħħar jiem sar magħruf li f'sentejn u nofs inħolqu 13,000 impjieg ġdid, 3 darbiet aktar tar-rata osservata taħt amministrazzjoni preċedenti. Il-Prim Ministru qal li dan ma jfissirx li l-Gvern wasal fuq kollox u hemm oqsma fejn għadu qed jaħdem biex itejjeb is-sitwazzjoni bħal miha l-isfida tax-xogħol prekarju. Fl-istess ħin innota kif mill-qagħda ekonomika tajba qed igawdi l-poplu, bħal fil-każ tar-roħs fil-kontijiet tal-enerġija u l-prezzijiet tal-fuel, fil-waqt li qed jittieħdu wkoll deċiżjonijiet li jolqtu setturi differenti. Anka il-wedet tagħna bil-tnaqqis tal-kontijiet tad-dawlu tal-ilma li gawdi minnu kulħadd. Iżda wkoll proposti settorali bħal dawk tal-għalliema qegħdin iwettquhom. Hawn il-Prim Ministru kienet jirreferi għal ftehim importanti li ntlaħaq dan l-aħħar u se jwassal biex għalliema li jiċċaqalqu minn skejjel tal-Knisja u indipendenti għal mal-Gvern ma jitilfux l-anzjanità fis-salarju.